Il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Giuseppe, ir-raġel tal-Verġini Mqazza Marija u l-missier putattiv ta' Ġesu. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat magħrufa bħala ta' Ġiżu. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra il-Provinċjal tal-Patrijiet Minuri Patri Twani Kirkop flimkien mal-komunità tal-Patrijiet f'dan il-kunvent. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Iltqajna biex niċċelebraw is-solennità ta' San Giuseppe, patrun tal-Knisja Universali. U nitolbu l-interċessjoni tiegħu f'dan iż-żmien ibes ikkumplikat tal-pandemija li għal sen oħra reġgħet ċaħdet il-komunità milli tiltaqa' bi ħġara bħalma għamlet għal tant sekli f'din il-Knisja Żgħira ta' Ġiżu Rabat fejn it-tradizzjoni, id-devozzjoni Ġuseppina hija tant għażiża, tant antika. Minn din il-Knisja nixtieq insellem il-parroċċi tagħna dedikati lil San Giuseppe kemm Malta kemm Għawdex, lil konfraternitajiet iddedikati lilu, il-daw kollha li huma tassew devoti
ta' dan ir-raġel ġust li l-mulej għażlu biex ikun dak li jħares lill-ibnu magħmul bniedem lill-Omm Ġesu, Marija. Fil-bidu ta' din il-quddisa nitolbu maħfra ta' dnubietna u nagħmlu ħila bil-maħfra li l-mulej jurina il-ħnina tiegħu li hija għal dejjem. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti għafdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu, taħt il-ħarsin fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħ għal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għid il-qadir tiegħek David. Dan jgħid il-mulej: Meta inti tintemm żmienek u tkun streħajt ma' missierietek, jiena nqajmek innislek warajk, nisel ħireġ minn ħadnek u nsaħħan is-ħaltna tiegħu. Huwa jibni d-dar lill-ismi u jien insaħħan it-tron tiegħu għal dejjem. Jien inkun għalih missier u ikun għalija Eben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi u t-tron tiegħek jitwettaq għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni minn nisel għal nisel b'fom minn xandar il-fedeltà tiegħek. Għax jienet il-ħniena jimwafqa għal dejjem fis-sema intwettaqta il-fedeltà tiegħek. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Għamilt patt mal-mażulin tiegħi u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Nagħmel in-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem u l-tron tiegħek jibqa' sħiħ f'kull nisel. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. U sejjaħtli missierent Alla tiegħi u blata tas-salvazzjoni tiegħi. U t-tieba tiegħi fuqha nżomma għal dejjem u l-patt tiegħi dejjem jibqa' sħiħ. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abram jew lin-nisel tiegħu
Il-weda li jirtu d-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustifikazzjoni bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi hi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa l-uliedu kollha mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi imma dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham, il-missier tagħna lkoll. Skont ma hemm miktub, jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fieħu hemmen, li jagħti l-ħajja lil mejtin u li jsejja fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta' jara ebda tama, Abraham it-tama u hemmen u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek u kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Ħinja dawk li jagħmlu fit-tempju tiegħek huma jfaħruk għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija li minna twieled Ġesu li sejħulu Kristu. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk, ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx xandara quddiem kulħadd, għamel f'rasu li jibata bil-moħbi tan-nies. Wara laqa tagħha li jagħmel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek il-Marija b'martek, għax dak li tnissel fija ġej bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Isa jkollha eben u inti semmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Din is-sena il-festa għażiża ta' San Giuseppe li niċċelebraw ta' kull sena fit-19 ta' Marzu għandha sinifikat profond. Il-Papa Franġisku li beda il-ministeru tiegħu bħala Papa bħallum 8 snin għax għażel il-festa ta' San Giuseppe biex jibda l-ministeru tiegħu bħala Papa, ħabba li din is-sena hija dedikata lil San Giuseppe. Għalina hija sena li diffiċilment ninsewa minħabba wkoll is-saram tal-pandemija. Qegħdin niċċelebraw din il-quddiesa fil-festa ta' San Giuseppe mingħajr il-komunità li tant tiġi biħġara tiċċelebra din il-festa għażiża f'din il-Knisja tant għażiża. U l-Papa tagħna dokument sabiħ li jitkellem fuq il-qalb ta' San Giuseppe. Fil-fatt semmih b'qalb ta' missier, Patris Corde. Jekk aħna naraw il-qari li l-Knisja tagħżel għal din il-festa, għal din is-solennità ta' San Giuseppe, nindunaw li hemm tema, hemm suġġett li insibuh kważi f'kull qari. Huwa dak ta' li tkun missier tal-paternità. Fit-tieni qari smajna dik l-espressjoni qawwija, tkun missier ta' ħafna ġnus. U aħna illum ukoll infakru
li 150 sena ilu il-Beatu Pio IX għażel lil San Giuseppe bħala il-patrun universali tal-Knisja. X'kienet tfisser din l-għażla tal-Beatu Pio IX? Wara kollox kien qiegħed jikkonferma dak li aħna nsibu fil-Kotba Mqazza. Għaliex San Giuseppe, dan ir-raġel ġust, ġie magħżul minn Alla biex ikun dak li ħares lill-Omm u lill-Liben, lil Marija ta' Nażaret, l-arusa tiegħu, u lill-Liben li hi nislet fil-ġuf bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Il-Papa Franġisku għandu meditazzjoni sabiħa fuq l-omm u t-tifel u jgħid min iħares lill-omm u t-tifel ikun qiegħed jifhem li ħares lill-umanità kollha. Għaliex it-tifel ta' Marija ta' Nażaret huwa dak li meta jikber jgħidilna dan il-kliem għażiż: tkun bil-ġuħ u tmajtuni, tkun bil-għaġġ u sqejtuni, tkun teri u libbistuni, tkun marit u fil-ħabs u ġejtu żuruni, tkun barrani u lqajtuni. Kull ma għamiltu ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Mela l-Papa Franġisku jgħallimna li inti meta fil-qalb tiegħek trid tindokra lil Ġesu, tifhem li tindokra lil kull persuna għaliex f'kull persuna Ġesu jara x-xbija għażiża tiegħu. Imma jekk hemm xi ħadd li Ġesu seta' jgħid dan il-kliem għażiż b'mod dirett, kien proprju li San Giuseppe: kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni, kont teri u libbistni. Kont fil-periklu tal-mewt meta inti stajt tiddeċiedi li l-ommi tagħtiha għat-tħaġġir, imma ħaristni, salvajtni. Dan huwa kliem li Ġesu jgħid direttament lil San Giuseppe. Ommi li nisnitli bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti ma warrabtiex, imma obdejt il-leħen tal-missier tas-sema u l-qajta lill-ommi li kienet iddiġġor lili fil-ġuf. Kemm huwa kbir San Giuseppe meta nifhmu li d-deċiżjoni tiegħu ta' raġel ġust kien li salva lil din il-mara u lit-tarbija li ma kienitx tiegħu. Fl-ewwel ħolma li biha u fiha jkellmu l-mulej jingħata l-aħbar li dak li tnissel fil-ġuf ta' Marija ta' Nażaret huwa liben ta' Alla magħmul bniedem. U jingħata ordni: inti issemmih Ġesu, għax dan għad isalva lil ħutu lilna il-koll minn dnubietna. L-isem Ġesu hekk ifisser Alla isalva. U nafu li fil-Vanġeli il-mulej ikellem lil San Giuseppe għal 4 darbiet fil-ħolm. Il-Papa Franġisku jsejjaħ lil San Giuseppe missier fl-ubbidjenza. U għal-missier li jilqa' mhux biss lil Marija u l-Ġesu, imma jgħallimna kif il-qalb tagħna tkun miftuħa għal dak kollu li l-mulej jitlob minna, mod speċjali li narawh f'ħutna. San Giuseppe huwa dak li f'mumenti ta' diffikultà jħoss ir-responsabbiltà li jrid jieħu deċiżjonijiet importanti. Għaliex il-mulej, dan huwa t-tagħlim tal-Papa, il-mulej ma jsalvax lill-ibnu u lill-ommu permezz ta' xi maġija,
jew ta' xi miraklu kontinwu, jażel lil San Giuseppe. U San Giuseppe kemm il-darba ikollu jxammar il-kmiem u jieħu deċiżjonijiet ibsin. Marru Betlem għax l-imperatur hekk kien ordna biċ-ċensiment. U fil-lukanda m'hemmx post. U ipoġġi lil martu tqila bit-tarbija fejn seta' jsib ġo stalla. Il-Papa jimmaġina l-San Giuseppe naddaf kif jista', jirranġa kif jista' biex iħejji għal martu il-post fejn tista' twellet din it-tarbija għażiża. Imbagħad jifhem li wara l-vista tal-maġi Erodi jixtieq joqtol lit-tifel. U jkollu l-kmand biex jaqbad lill-ommu u lit-tifel u jmur l-Eġittu u jsir refuġjat biex iħares lill-familja tiegħu. U hemmhekk ukoll bis-sena tiegħu ta' Mastrudaxxa jagħti għajxien lill-familja tiegħu, jidħol f'kultura differenti dik Eġizzjana u jkun jista' jmantni lil Marija u lill-liben Alla magħmul bniedem. Jerġa' jirritorna u għal darbtejn il-mulej jindikalu x'għandu jagħmel u jobdi u jispiċċaw Nazaret fejn il-Ġesu mhux biss jisqih, jitemgħu, ilibsu, imma wkoll jedukah. Il-Papa jgħid li kemm il-darba fil-Vanġelu il-mulej jitkellem b'simpatija, b'kommozzjoni fuq il-missirijiet ta' din l-art. Il-missier ta' żewġ taħwa li ben il-ħali u il-kbir. Il-Papa jgħid Ġesu żgur kien qed jiftakar f'missieru tal-art San Giuseppe. Aħna x'għandna x'nitalmu minn San Giuseppe? Għandna nitalmu kif ikonna qalb kbira għal xulxin, kif nożu għal xulxin, kif nilqgħu lil xulxin, kif nipproteġu l-ħajja sa mill-bidu tagħha. Jekk hemm xi ħadd li għandu bżonn ikellem lill-qalb tal-Maltin u l-Awċin huwa San Giuseppe u jgħidilna ħarsu is-saħħa ta' xulxin mill-bidu tal-ħajja fit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha u kellu l-barka li fil-punt tal-mewt tiegħu ikellu miegħu il-Ġesu u lil-Marija. Nitolbuh din il-grazzja li fl-agonija tagħna ikonna l-faraġġ ta' Ġesu u ta' Marija. Imma fl-istess ħin nitolbuh il-grazzja li f'dan il-mument ta' pandemija iħares lil ħaddiema tagħna. Min jaf kemm hawn min huwa nkwetat fuq se jiġri l-qudiem, se jiġri mill-ġob tiegħu. U li missier ħaddiem jaf x'jiġifieri ikollok tgħix dak ix-xogħol li ssib fraħal ċkejken. Hemm studjużi li jgħidu li x'aktarx kien jinżel fil-wied u f'Zippora belt mhux il-bogħod imma kbira biex mhux il-bogħod minn Nazaret kien isib xogħol iżjed. U Ġesu kien imur miegħu jaħdem, jitgħallem is-sena ta' missieru putattiv, ta' missieru ta' din l-art, is-sena ta' Mastrudaxxa. U b'hekk Ġesu u jikber u jimmatura bħala raġel adult fl-iskola ta' Giuseppi jiltaqa' ma' ħafna nies ta' kulturi, ta' reliġjonijiet differenti. U hekk jitħejja biex fil-missjoni pubblika ikun Ġesu li nafuh, Ġesu ta' Nazaret li l-qalb tiegħu hija qalb umli u ħelwa. U jekk aħna rridu nifhmu il-qalb ta' San Giuseppe, nifhmu li l-qalb ta' Ġesu talmet ħafna minnu. U allura nitolbuh il-San Giuseppe
biex jagħti lil kull wieħed minna, lil kull waħda minna, il-qalb tiegħu, qalb li tħobb fis-silenzju, imma qalb li lesta biex tobdi għal ġid ta' dak li jkun, qalb mimlija għoża għal kull bniedem. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew noffru t-talb tagħna bl-interċessjoni qawwija ta' San Giuseppe. L-ewwel illum nitolbu għal Papa Franġisku li bħallum beda l-missjoni tiegħu ta' raj tal-Knisja Universali biex iħoss fil-qalb tiegħu il-protezzjoni u l-faraġġ ta' San Giuseppe. Nitolbu. Nitolbu għalina l-isfijiet u għas-saċerdoti, għad-djakni fil-Knisja. Biex għal-poplu tagħna waqt li nagħtu ħajjitna inkunu missirijiet ta' qalb safja, missirijiet spiritwali kif irid Ġesu. Nitolbu. Nitolbu għal-miż-żewġin kollha biex bl-interċessjoni ta' San Giuseppe jitgħallmu il-fedeltà u l-għoża fil-ħajja tas-sagramenti mqaddes li jgħixu. Nitolbu. Nitolbu għal kull min qiegħed f'sitwazzjonijiet ta' diffikultà, ta' mart taqtih il-qalb, ta' ansjetà biex idur lejn San Giuseppe u jitolbu protezzjoni u faraġġ. Nitolbu. Nitolbu għad-dinja mill-quta mill-pandemija. Nitolbu għal-moribondi biex bl-interċessjoni ta' San Giuseppe ikollhom il-faraġġ tal-preżenza ta' Ġesu u ta' Marija. Nitolbu. Nitolbu għal-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex jintmu lejta tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbu kmulejt il-qattalb tagħna li nofrulek illum bl-interċessjoni ta' San Giuseppe. Għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tjieba u l-qima edha li l-ibnek il-waħdin imwieled mi Marja Verġni. Ekku ukoll aħna ikun jistħoqilna naqduk b'qalb safja fl-altar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Fis-solennità ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust, li int tajtu barus lill-Verġni Omm Alla. Il-qaddej fidilu għaqli li int qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Ġesu Kristu Sidna. Biħi imu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet ma' serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk mulej bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fin-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-biru tad-dinja. Għamel li magħhom
infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħina tiegħek kun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fil-feħ ta' din il-festa solenni li llum qegħdin nagħmlu f'ġieħ San Giuseppe, tmajtna mulej bl-ikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsin tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollok tjieba jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Għannom tal-Patrijiet ta' dan il-konvent u tal-komunità Ġuseppina ta' ir-Rabat ringrazzjak tal-preżenza tiegħek li ġabet ħafna faraġ f'di sitwazzjoni. Ringrazzjak ukoll bħala dioċesi li għalaqtu sena li titrasmettu l-qoddisa twaslu dan il-messaġġ ta' kuraġġ ta' kuljum fil-familji tagħna. Però għannom tal-Arċikonfraternità nixtieq nitolbok pjaċir illum li twassal kemm hu possibbli l-awtoritajiet li jum il-missier nibdew niċċelebrawh fit-19 ta' Marzu, f'dis-sena markata bħala is-sena Ġuseppina biex nafdaw il-missirijiet tagħna fil-qalb ta' San Giuseppe li kellu qalb ta' missier. Jekk hu possibbli hija x-xewqa tagħna u inti twassal din ix-xewqa. Nirringrazzjak. Tfakkarni li f'ħafna pajjiżi diġà jsir hekk. Jien għamilt ħafna snin ngħix l-Italja u jum il-missier kien huwa dejjem anke bħallum il-festa ta' San Giuseppe. Nixtieq inħabbar ukoll b'ferħ kbir li ħareġ dan il-volum sabiħ bil-kitbiet tal-Papid dwar San Giuseppe, inkluż ukoll l-aħħar dokument tal-Papa Franġisku dwar San Giuseppe b'qalb ta' missier. Huwa ikun available mill-libreriji kattoliċi u anke mill-Kurja għal min irid. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Nofru rużarju tal-lum għal pajjiżna u għas-saħħa ta' kull wieħed u waħda minna. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla u l-Anġlu f'ħolma għarraf il-Ġuseppi li t-tarbija mnissel fil-ġuf ta' Marija kienet liben ta' Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, e kull li trid kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta sitna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wied ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu mqaddes qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija,
imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, muxebba, mit-tama, li żjed safja, li żjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-pariri tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraċ tal-migranti, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Itlob għalina qaddisom Alla, nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u intlaqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-faraġ u ħarisna minn kull deni, hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Pawl missierna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, San Franġisku Santa Chiara, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek,
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.
il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal-ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Nawguralkom il-festa tajba.